Il-kumpanija Bonds li ilha topera u tbieħ l-għamara l dawn l-aħħar 70 sena issibħet f'partnership mad-ditta tal-għamara Kolombini minn San Marino. Dan b'investiment ta' aktar minn 650,000 euro. Id-direttur tal-kumpanija Bonds, Alex Aquilina, qal li ħass il-ħtieġa li l-kumpanija tagħmel dan l-investiment grazzi għall-iskema Micro Invest, skema li tagħti għajnuna lil kumpaniji żgħar. Ovvjament, meta tisma' skema bħal dik tajt tisma' jekk għandi nagħmel investiment, issa l-ħin li nagħmlu, għax ovvjament ħajġi sussidjat minn dik l-iskema. Allura jekk forsi kont qed taħsibha u kont indeċiżi u jekk tajt I'll go for it. Preżenti għat-tnedija ta' dan l-investiment kien hemm is-Segretarju Parlamentari għall Kompetittività u t-Tkabbir Ekonomiku José Herrera. Filwaqt li faħħar l-investiment għal din il-kumpanija, is-Segretarju Parlamentari José Herrera qal li l-industrija f'Malta bħalissa għaddejja minn żminijiet eċitanti ħafna. Il-fatt li l-konsumatur qed jifdallu aktar flus fil-but qed iwassal biex tiżdied il-konfidenza fost il-konsumatur. Is-Segretarju Parlamentari José Herrera fakkar fir-roħs tal-kontijiet tad-dawl u l-ilma li daħal fis-seħħ fil-jiem li għaddew u li ser jgħin aktar lin-nies tan-negozju biex jinvestu.